Fil-orti, Jeffrey Pullicino Orlando zvela -so li kien inata taħriġ minn Peppi għazzoppardi dwar kif kellu ġi pruhu f'konferenza tal aħbarijiet fuq il-PBS lejlit l-axħar elezzjoni ġenerali u li għalja kien id ġurnalista tal-Media Nazjonalista. Għazzoppardi -so għabat jamel dan mill-Partit Nazjonalista. F'intervent telefoniku li għamilit tlieta fil-ħodu kważi 24 sija wara ta' tad deputat Nazzjonalista waqt program fuq l-istazzjon Nazzjonali, Peppi Azzopardi konferma li fil-perjodu ta' qabel aħħar elezzjoni ġenerali huwa kien ċempe del ġeffri Pulliċini Orlando biex jara kif inhu. Azzopardi jgħid li hija xi ħaġa ġofih illi jgħin lil kull min ikun ipperseguitat. Kont allura nara kif inhu kif nagħmel jien ma' kull persuna oħra pubblika u mhijiex illi nara li tkun perseguita fil-media. Dak huwa xi ħaġa ġofija. Skont so Zopardi da' kienet l-konferenza tal-ħbarijiet u għu l il-kuntat ma' deputat nazjonalista madwar sija qabel ma' bdiet l-istess konferenza. Sija qabel ma' mar, jidil li sija biex jidetna jizijax, ma' rissa ġinkun preġi, jisifu da' jina, ma' sija qabel ma' ġessri mar, propju din il-konferenza stampa, jien kellimtu kif għalam u stess, kellimtu u tajtu parir muxħajt imma kif jikkomunika aħjar fil-midja. Min li pe piazzopardi ma għalx fejn dan il-kuntat bejnu u bejn Jeffrey Policino Orlando għan jussi jistej konferma il-li dan il-kuntat sar fil-dar ċentrali tal-Partit Nazjonalista. Il-fatti li f'nofs kampanja elettorali peppjazzo pardi ma jiltaqa' ma Policino Orlando fil kwarti ġenerali tal-Partit Nazjonalista jikompli konferma kem bil-kontra tal-impressjoni li għati provajati il-prezentatur ta' Xarabank, it taħriġ li huwa tal-deputat Nazzjonalista kien parti minn strateġija koordinata direttament mill-Partit Nazzjonalista.